Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfuk biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu għatla tinsini fidi u tama kattar fija u bin-nar ta' mabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xera dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħek, xerra dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu l-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna. Ħalli fil-festa ta' San Tumas ta' Akwinu nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku l-mulej. Mela l-innuqiet paġna 772, 772 għamlu bookmark, hemmhekk ħalissa nsibu s-salmi. 772.
772 għanna l-numba għanna u il-salmi edin page 175. Mena għamlu bookmark 772. Mbatt il-salmi morru page 175. L-umu San Tomas għanamlu mill-komun ta' dotturi tal-Knisja. Umu bil-wifqa. Immorru għall-innu. Mbatt narġam nigwidakom jena. Paġna 772. 772. Sibuwa bil-mod. Kun staw nibdew. 772. O Allah, eja ehli hisni, muhulej fihi teshenni, gloria lil-missiru lil-liben u lil-ispirtu sangantu, kif kihim il-bidu, issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem, amen, alleluja. Xemx ta' dejjem dawl ta' ruħna, tifħi lilek min qalbna, insebbaħt il-ħlejja kollha, blibsa bajda ta' dawl ħelu. Fostna bat l-ispirtu tiegħek, ħalli kebbes fl-ardu għal-ħajja biex idawlu l-passi tagħna tul it-triq tas-salvazzjoni. U bil-ħidma sivja tagħkom tawna d-dawl biex nifmu sewwa it-talim sabiħ ta' kelmtek u bil-ġmiel kbir tal-erf tad-dinja. Għalik aħna llum infaħru bniedem tajjeb għaddejtijek li għal-erfu għal-qdusitu tajtu l-glorja tad-dutturi. Bit-talb tiegħu mulej Alla enna nimxu triq tal-grazzja sa naraw is-sewwa kollu wiċċ imwiċċ fid-dera tiegħek. Isma talbna mis-sir twajjeb u int waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem isaltnatkom mal-ispirtu farraġ tagħna. Amen. Għamlu bookmark jew santa f'dik il-parti għax issa nerġgħu mmorru hemm imbagħad immorru paġna 175 175. Għodu bil-qeda. Simaw l-ewwel antifona. Ħbiebek jitlu f'darek mulej, bajjat ta' ferħ. Ftakar mulej f'David u fl-hemm tiegħu kollu. Ftakar kif uħalef lil-mulej u wiegħed lill-Alla l-qawwi ta' Ġakob. Ma nidħolx taħt is-saqaf ta' dari, ma nitlax fuq il-frix ta' sotti. Ma nalaqx għajnejja u norqod u anqas nagħlaq xfar għajnejja binas. Sa ma nsib post tal-mulej amara għal Alla l-qawwi ta' Ġakob. Araw smajna bl-arka f'Efrata, sibnija fir-raba ta' ġar. Ma nidħlu fl-amara tiegħu nixteħtu quddiem irmirfes ta' riġlejh. Wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek, intu l-arka tal-qawwa tiegħek. Jilbsu l-ġustizzja l-qassisin tiegħek, jgħajtu bil-ferħ il-ħbieb tiegħek. Minħabba f'David il-qaddej tiegħek, twarrab xwiċċ is-Sultan il-midluf tiegħek. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Flimkien ħbiebek jitlu f'darek mulej bajjat ta' ferħ. Il-mulej għażel il-Sion biex tkun id-dar tiegħu. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minna. Wieħed minn nisel tiegħek jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek. Jekk uliedek iħarsu l-patt tiegħi u l-preċetti li jiena nagħtihom
u lidhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek. Għax il-mulej jażel il-Sion u xtaqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem, fija rrid noqgħod għax ħabbejta. Bil-barka nimla il-ħażniet tagħha, bil-ħobs inxabba il-foqra tagħha. Bis-salvazzjoni nlibbes il-qassisin tagħha, bil-ferħ jgħajtu il-ħbieb tagħha. Hemm min qajjem awwal il-David, inħejjim nara s-sultan il-midluk tiegħi. Bil-mistħija nlibbes l-edewa tiegħu, imma fuqu tiddi l-kuruna tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien il-mulej jażel il-Sion biex tkun id-dar tiegħu. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Niżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox li jintu li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus implew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lil qaddejja tiegħek il-profeti. Lil qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-sakka ta' demm il-ħaruf u bis-sakka tax-xhieda li taw. U xejn ma ożew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ, il-qawwa u l-ġnus kollha jaqduh. Sansibu paġna 363. Skużawni le, 773. Iva. 773. 773. U ngħidu l-lezzjoni qasira. L-erf li ġej minn fuq qabel kollox huwa erf safi. Imbagħad hu erf li jfittex islim, it-tjubija u l-irġulija. Kollu ħniena u frott tal-emil tajjeb, bla ma jħares lejn luċuħ u bla erq. Għal dawk li jfittxu jnislu slim, il-frott tal-ġustizzja u miżruh fi slim. Ara l-erf talla xanijiet għandu. L-erf talla, ġifiri min jistudja fuq Alla bħalma kien San Tomax, għas San Tomax kien studjuż fuq l-eżistenza talla, kienu li għamlinna dak il-baqgħu msemmin bħala l-kwinkuvevije, l-ħames triqat, kif għandna naslu biex narfu lil Alla. Imma l-erf fuq Alla u l-erf talla għandu bħala tiegħu li jfittex is-slim, it-tjubija u l-irġulija kif jgħidilna San Ġakbu. Ifittex l-ewwel nett islim preżenza tal-Alla hija preżenza ta' slim. Fejn hemm islim hemm Alla. Fejn hemm it-tensjoni, fejn hemm l-ansjetà, m'hemmx Alla. Meta wieħed jaċċetta kollox minn idejn Alla fil-qalb tiegħu ikollu s-slim il-paċi tiegħu. Wieħed mis-sinjali tal-preżenza ta' Alla kif qed jgħidilna wieħed min jistudja l-erf fuq Alla u li jkollok is-slim. Is-slim tal-Alla. Mux islim li jtuk il-flows, mux islim li jtuk il-karrieri, mux islim li jtuk il-nies, le. Imma islim li huwa rigal, li huwa don ta' Alla. Hemm it-tjubija. Tjubija mhijiex virtu, mhix karattru tagħna. It-tjubija Alla jammar fina jiblina din il-qalb tagħna, qalb illi ħafna drabi tinġibet għall-affarijiet materjali, tinġibet għall-eżistenza ta' madwana. Ma meta din il-qalb tinfetaħ għal Alla, tieħu dak kollu li hemm fil-qalb tal-Alla, fl-eżistenza, fl-ispirtu tiegħu, fosthom it-tjubija, Alla huwa twajjeb. Alla huwa l-istess tjubija. Mhux tajjeb imbagħad għandu xi ftejt ħażen, m'hemm xejn ħażen fih. Dik il-perfezzjoni li konna nitkellmu minnha u min jaf kemm tkellem fuqha San Tomas fit-teoloġija tiegħu, il-perfezzjoniżmu f'Alla. Alla huwa perfett. M'hemmx hemm mawweġ fih. M'hemmx hemm difettuż, m'hemmx hemm nieqes fih. Huwa kollu kemm hu tjubija. Fl-aħħar nett, mhux l-aħħar nett, hemm l-irġulija u kollu ħnina.
Ġifieri jibnejk l-erf tal-Alla. Jagħtik kelma li kapaċi żżommha li għax Alla tagħna mhux jagħtik kelma mbagħad jerġa' lura minnha. Jekk daħal f'patt magħna aħna nistgħu niksruh dal-patt, imma ma jiksru qatt. Ma jiksru qatt, dik hija l-irġulija. Meta int kapaċi tkun fuq saqajk u t-tajjeb tgħidlu tajjeb u l-ħażin tgħidlu ħażin, u meta żbaljajt int kapaċi tgħid jien żbaljajt, issa l-Mulej jaħfirli. Hija rġulija wkoll. Ma noqgħodx immieri jew naħbi il-ħażin tiegħi. Kollu ħniena. Alla tagħna m'għandux minn tal-bnedmejn. Għax il-bnedmejn jafu jħennu għalik imma jafu meta jiġi ċans jiġġudikaw f'waqtu u barra minn waqtu. Le, Alla tagħna kollu ħniena, kollu kemm hu ħniena. Speċjalment meta aħna niftħu l-qalb tagħna jiena fraġli għalih u fil-mixja tagħna nindunaw li otorna. Minu dak il-bniedem li ma jotorx minnu? Semmu li bniedem illi fil-ħajja tiegħu qatt ma għamel żball, kbir jew żgħir. Għalhekk aħna nitolbu għall-irwieħ tal-burkatorju għax nemmnu li qaddisin kemm kienu qaddisin fuq l-art, imma xi ftit difetti setgħu jinġemgħu wkoll. Il-bniedem ġust jidneb 7 darbiet kuljum, jtgħid l-Iskrittura, ħseb ara l-inġust kemm jidneb, ħseb ara aħna illi maħniex ġusti. Huwa wkoll kollu frott hemm il-tajjeb preżenza tal-ġifieri kanna l-Alla fina, ma nistax ikollu l-Alla fina ngħixu bih imbagħad se nipproduċu frott ħażin. Siġra tajba frott tajjeb tagħmel mhux hekk. U aħna s-siġra illi tħawwilna fil-grazzja tal-Alla u msejħin biex nagħmlu frott tajjeb qegħdin nagħmlu. Nitolbu lill-Mulej għat-talb ta' San Tomas li kien iħobb lill-Alla tagħna dal-innu sabiħ dil-Panġelingwa li nkantaw dal-misteru apparti mill-innu sabiħ il-Panġelingwa illi infaħru lill-Alla bih ta' dal-misteru tal-preżenza tiegħu. Darba jgħidu illi fil-ħajja ta' San Tomas kiteb ħafna volumi kbar, kiteb dik li tbaqgħet tissemma bħala s-summa teoloġika ġabra ta' tarif kbir fuq Alla. Jgħidu darba dellu Kristu għallu bene skripsi, għallu tajjeb ktibt fuqi. Kieku l-Mulej lilna aħna ma tantx aħna mill-orrif ma tantx sa nikdbu, imma kemm sew li kieku jgħidilna tajtni xieda, tajjeb tkellemt fuqi, tajjeb għext fid-dawl tat-tagħlim. Ejja nitolbu din grazzja l San Tomas illi fid-dawl tat-tagħlim li huwa waslilna aħna nfasslu ħajjitna b'sens ta' sottomissjoni u b'sens ta' qima lejn il-preżenza tiegħu fostna u fina. Bibli bifqa. Paġina 773, ir-responsorju qasir. Il-Mulej fetaħlu fommu f'nofs il-Knisja tiegħu. Il-Mulej fetaħlu fommu f'nofs il-Knisja tiegħu. U imlih bl-ispirtu tal-erf u d-dem. F'nofs il-Knisja tiegħu. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-Mulej fetaħlu fommu f'nofs il-Knisja tiegħu. Għandna l-antifona, hemmhekk. Isfennet, antifona tal-Kantiku ta' Marija. San Tomas. San Tomas, mallem tas-sewaref u dawl tal-Knisja mqazza. Itlob lill-Liben ta' Alla għalina, int li ħabbejt il-liġi tal-Mulej. Ngħidu l-Magnificat li qiegħed paġna 12, nkantaw. Ruħ jitfaħar il-kobor tal-Mulej u jifra l-Ispirtu tiegħi falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħetajne fuċċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ liħinja. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xeret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiġkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna
بريس أبرام ونسلو والديم. Gloria lil mistero lill'Iben وللإسبيريتو سانتو كيف كمل بدو يساو ديم ويبقى ديم تا ديم آمين. San Tomas, معلم tas-sewaref u daw tal-Knisja mqazza, itlob lill-liben tal-għalina, int li ħabbejt il-liġi tal-mulej. Issa talb għall-preċ insibu paġna 768. 768. 768 b'sitt paġni qudiem. fin-nofs tal-paġna. Kristu l-qassis il-kbir imqiegħed għall-bnedmin f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Alla. Nagħtuh tifħir xiera u bl-umiltà kollha nitolbuh u ngħidulu salva l-poplu tiegħek mulej. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inċerrit id-dawl tal-ħaġeb u l-Knisja tiegħek permezz ta' mexxejja kbar u qaddisa, ferraħ dejjem u sebba bl-istess daw lil poplu Nisrani. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Intfiet id-nubit tal-poplu tiegħek kull meta r-rajja qaddisa talbuk bħal Muse, bit-talb tagħkom ibqa' saffi u qaddes il-Knisja tiegħek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inti konsagrajt għalik il-qaddisin tiegħek minn fost l-aħwa u bat fuqhom l-Ispirtu tiegħek. Għati l-milja tal-Ispirtu Santu lill-mexxejja kollha tal-poplu tiegħek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inti nnifsek oġbok tkun is-sem u l-wirt tar-rajja qaddisa tiegħek. Tħallix li xi ħadd minna l-mifdija b'demmek jibqa' mingħajrek. Salva l-poplu tiegħek mulej. Bir-rajja tal-Knisja inti tagħti l-ħajja ta' dejjem lin-naċ tiegħek biex ħadd ma jaħtafhomlok minn idejk. Salva lil-ħutna l-mejtin illi għalihom tajt ħajtek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. F'dan il-mument għażiż meta ninsabu fil-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija, l-ewwel nett nitolbuh iħares ħarsa lejn il-qalb tagħna. Ħafna drabi mafġa bil-nuqqas ta' fedeltà lejn il-kelma tiegħu lejn il-preżenza tiegħu. Nitolbuh li l-mulej jisaħħaħ u jkabbar fina il-fidi, speċjalment fil-ħajja li għad trid tiġi fil-ħajja eterna, fejn niesna qrabatna ħbiebna diġà qegħdin jgħixuha u lil fejn aħna mixjejn. Jalla l-mulej jagħtina aktar il-grazza li nkunu konxi li żmien dejjem qed jaqsar biex ngħixu din il-ħajja u nidħlu fiha permezz tal-opri tajba u permezz tal-fiduċja u l-fidi li għandna fih. Wara niftakru fina niftakru wkoll fi bżonnijiet ta' ħutna, speċjalment persuni li jinsabu l-isptar, persuni mill-komunità tagħna li qegħdin niftakru fihom. Nixtiequ ħafna li jħossu l-qawwa li toħroġ minn dan is-sagramentu ta' għandhom u jħossuhom minfarġa u mqawwija fil-mumenti ta' tiġrejb tal-mart tagħhom. Nitolbu wkoll għal diversi persuni qegħdin insiru iktar ma jgħaddi żmien żona ta' anzjani u persuni vulnerabbli, m'għadniex iż-żona żagħżugħa li konna 30 jew 40 sena ilu, niftakru f'ħafna anzjani li għandna fostna u ħafna persuni li għandhom bżonn tal-għajnuna u għandhom bżonn tal-preżenza ta' Kristu biex titkisser is-solitudni li jħossu matul il-ġurnata u speċjalment fl-iljieli li jgħaddu minnhom ma jkunx jastu jgħalqu għajn m'għajn. Niftakru wkoll f'persuni milquta mill-pandemija, speċjalment persuni vulnerabbli nitolbu biex jitħaffef iż-żmien li l-kura tal-pandemija tasal għand kulħadd. Nitolbu għal dawk il-persuni wkoll li talbuna niftakru fihom fi skitt ta' qalbna nippreżentaw it-talb tagħna quddiem il-mulej.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Mulej Alla tagħna inti mlejt bl-erf tas-sema, lil San Tumas t'Akwinu bit-talb tiegħu għatina, illi nħarsu bil-fedeltà t-tagħlim tiegħu u nuruh bl-emilu l-imġiba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla, miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Dan għal-misteru aħarku btejna. Ejjew mela naduraw. Dimi riti ġodda sorit odma jispiċċaw bitwemmiġo qalbna nħossu dak li sile jaraw li l-Missih raddu liber. Qalbna kollha kurtifhi lejhom adbe rifta qalbna imħabitna fuq li l-Ispirtu li ġej minnhom ħajruko xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li fda s-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ejkum imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażejs tiegħu, imbirek Ġesu fis-sagrament tal-altar, imbirek l-isem Alla Marija Santissima, imbirek l-Mazza konċezzjoni ta' glorius tagħna fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giusepp Arus, imbirek Alla l-Anġel Qaddis. Faru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popoli kollha, għax kbira intu bitu magħna, u kelmet il-mulej intu maħal dejjem. Gloria lil-Missieru lil-Liber u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija,
bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal benefattur ta' dil-Knisja ħajjinu mejtin, missier nar inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem.